L-aġir ta' Roberta Bela qiegħed juri li l-irwol ta' Prim Ministru sar kbir wisq għalih u fid-dawl tal-kriżi li l-ogħla esponenti ta' Gvern Laburista ddaħlu lil pajjiż fih. Il-Prim Ministru għandu jiftaħ għajnejh u jieħu azzjoni b'mod immedjat. Dan qalu l-editur tal-Malta Independent fil-ħarġa tal-Ħadd meta fakkar kif qatt qabel fl-istorja ta' pajjiżna ma smajna bi kriżi bħal din fejn l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, id-Deputy Leader Laburista Chris Fearn, l-eks Ministru Konrad Mizzi u l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna qegħdin jiġu akkużati b'reati kriminali fil-qorti, akkużi relatati ma' frodi u korruzzjoni. Lura fl-24 ta' frar tas-sena 2023 il-qorti ddiskrivit it-til ta' 3 sptarijiet bħala fraudolenti, sentenza li ġiet ikkonfermata wkoll mill-Qorti tal-Appell f'Ottubru u li żiedet tajt li kien hemm kollużjoni. L-editorjal tal-Malta Independent fakkar li kieku kien għall-Gvern Laburista kieku pajjiżna xorta waħda għadu jippompja l-miljuni ta' euro l-Stewart minħal il-poplu Malti wawċi. Fil-fatt budget wara li ieħor Gvern Laburista dejjem ivvota sabiex dawn il-miljuni jingħataw mingħajr ebda rendikont ta' fejn qed imorru. Flus li saħansitra żdiedu meta Roberta Bela ddaħal fis-siġġu tal-poter. Fi kliem l-editur tal-Independent huwa biss grazzi għall Partit Nazzjonalista u Adrian Dalija li ż-żejt tela f'wiċċ l-ilma. Għaliex li kieku ma kienx dik il-kawża, il-ftehim qatt ma kien se jiġi ddikjarat null u l-Gvern ta' Bela kien se jibqa' joħroġ il-miljuni. L-editur innota li kif b'reazzjoni għal dan Bela u Muscat spiċċaw jattakkaw il-ġudikatura f'attentat biex jisħnu l-irjus u jintimidaw lill-maġistrati u l-imħalfin. L-isforzi tagħhom tant kienu sfaċċati li ġew kundannati wkoll mill-laqdiet tal-istudenti, l-MEA, il-Kamra tal-Kummerċ, il-Kamra tal-SMEs, 200 akademiku mill-Università ta' Malta, bankiera, professjonisti fis-settur tas-servizzi finanzjarji u saħansitra anke l-eks Prim Imħallef Joe Said Pulicino. Dan fil-waqt li l-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono ħasset il-bżonn li tintervjeni fejn insistiet li l-ġudikatura għandha titħalla tiffunzjona f'atmosfera serena. Il-Malta Independent insistiet li l-Prim Ministru Roberta Bela qed jonqos milli jara kemm verament kbira din il-kriżi. Jingħad ukoll li t-tentattiv tiegħu li waqqaf lil Fearn milli jirreżenja huwa sinjal ieħor li mhux qed iħares l-interessi tan-nazzjon iżda moħħu biss biex l-ewwel jiddefendi l-interessi tal-Partit Laburista, il-partit tiegħu stess li ħoloq din il-kriżi nazzjonali.